F'kummenti mal-Gazzetta Malta Today, deputat Franco De Bono jiddeskrivi l-aħħar appell ta' Paolo Borċolavir biex il-Maltin u l-Awċin jagħtu donazzjoni tagħhom lill-Partit Nazzjonalista għaliex skont huwa il-Partit Laburista huwa partit sinjur waqt li l-Partit Nazzjonalista mhux bħala bla sens. De Bono qal li dan huwa kollu kliem fil-vojt ili waqqad il-Partit Nazzjonalista ċajt. Żied li minflok jaħli l-ħin f'ħafna kliem mimli retorika, il-Partit Nazzjonalista jmissu jiddiskuti b'serjetà il-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. De Bono saħaq li mingħajr liġi dwar il-finanzjament tal-partiti kulħadd jista' jibqa' jgħid li jrid u min jipprova jagħmel xi ħaġa serja bħalma prova jagħmel huwa jibqa' jingħata l-ġenb. Dwar l-aħħar laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, Franco De Bono qal li d-deċiżjoni li Jeffrey Pullicino Orlando, Jesmond Muljettu huwa ma jitħallewx ikkontestaw l-elezzjoni ġenerali li jmiss flimkien mal-mozzjoni ta' fiduċja li kienet approvata f'Richard Kakija Caruana jmorru kontra l-prinċipju tal-ġustizzja naturali. Żied li kieku l-affarijiet mhumiex daqshekk traġiċi jkunu tad-daħq. Franco De Bono saħaq ukoll li sakemm il-Prim Ministru Lorenz Gonzi se jibqa' jagħti każ biss ta' Austin Gatt se jispiċċa jidħol ġo ħajt. Kompla li huwa jipprova jagħti l-għajnuna tiegħu lill-Prim Ministru iżda Lorenz Gonzi ma jridx jaf għaliex il-klikka li hemm madwaru trid tibqa' żomm il-poter illi għandha.